Il-kellim tal-finanzi tal-Partit Nazjonalista sosna li dokument ta' qabel il-budget tal-Partit Nazjonalista mim li zbalji uni esmi s-sustanza kif zvelat mill partit Laburista huwa a work in progress. Dan minn li l-budget għas-senat diħla issa ilu li tħabbar aktar minn ġima. Gremben benċini għal dan mal-mikrofonu ta' One News, propju fl-istess jum li dan id dokument ġi zvelat fl-intern tijaw. Evidentament skomdu u mifxul ma' ġurnalistana benċini għalu li għan ma' kellux informazzjoni korretta, min li ħadd mill partit Nazjonalista ma' ċaħad li dan kien dokument oriġinali tal-istess partit. Dokument internu mu e kien konkluz dan il-dokument jew le? Dak huwa eġerċizzju intern. U work in progress, għax dakun dokumentu work in progress, għal-ke minn tom għamiltu storja fu uh, ma l-informazzjoni korretta, għax dinu work in progress pal Mamel Bernard Grek qablu Benjini provaj Benġila u li dan kien dokument intern bis u bekk ma kienx immirat li joħroġ fid dominju publiku. Dak kien dokument intern, għal xaħna ma nħarsux bis minn budget għalli joħroġ minn sena l-ohra. Ma dan kollu i prassi normali u għacċettata li dokument ta' qabel il-budget jitħejja biex jiġi publikat biex jwassal il-pozizjoni tal-partit mal-publiku qabel kull budget. Mistoqsi aktar għal dan id dokument maġiċi publikat mill partit Nazjonalista, Benġini prova jġustifika billi sosni li lan sena li għaddit masarek. L-ewwel budget tijak f'din il-karga bħara kelli ma' finanzi u ma' publika jċej, f'sensi xol imbeda, <bark> jamma ma' spiċċax, ma' rajni xie, zitu <fois> Imma l <löss91> sena l Botta ċara lejn il-kellim tal-finanzi ta' qablu Jerome Karwana Ċilja li taħtu il-Partit Nazjonalista ħareġ dokument ta' qabel il-baġit mim l izbali tant li kien deskrit bħala taffiġa siħa jew mess mill media indipendenti u set ta' slides li d-deputati responsabli lan askunu jafux fihom. Benċini le beġġew l parlament ma' liġi mistoqsi minn seta' l-likja dan il-dokument sensittiv mid-dar ċentrali, f'sinjal ċar ta' asma kbira feħdan iċ ċirkun tern tal-Kap Nazjonalista. Taħseb li taf minn l-likja ħaxda l